Fit-28 ta' Mejju tal-2011 il-poplu Malti vvota għall-introduzzjoni tal-liġi tad-divorzju. Sal-2015 b'kollox kien hemm 1652 talba l-divorzju b'seba' biss minn dawn jiġu miċħuda. Kif tgħid il-liġi l-qorti tapprova divorzju fuq il-kriterji li koppja trid tkun għamlet mill-inqas 4 snin jgħixu separatament, m'hemm l-ebda tama ta' rikonċiljazzjoni u jiġi onorat il-kuntratt ta' separazzjoni li jingħata qabel id-divorzju fejn jidħol manteniment ta' tfal. Biex iddaħħal dan id-dritt f'pajjiżna kien hemm kampanja ta' dawk favur u kontra d-divorzju. Tkellimna mas-segretarju parlamentari Deborah Xkembri li pparteċipat bi sħiħ fil-kampanja favur id-divorzju. Jiena dak iż-żmien kont ċittadina normali, imma kont inħoss li bħala avukat ukoll tal-familja kienet tolqotni dan il-piż kbir li kienu jġorru magħhom il-familji ta' nies li kienu separati imma ma jistgħux qisu jkomplu bħajjithom. Kienet teffettwani ħafna, kienet xi ħaġa li kienet tnikkitni u xtaqt li nagħmel xi ħaġa. Xkembri qalet li l-oppożizzjoni li kien hemm mad-divorzju pruvat toħloq biżgħal xejn, iżda għax kien hemm kampanja, konsultazzjoni u informazzjoni, il-poplu b'maġġoranza ta' kważi 15,000 ivvota favur id-divorzju. Min kien jikkampanja kontra d-divorzju kien jagħmel hekk biex jirbaħ xi punti politiċi jew inkella biex isostni punt li naħseb jiena fil-fond ta' qalbu kien jaf illi ma kienx minnu. Kienu jbeżżawna minn ħafna affarijiet, qisu se tiġri xi diżastru kbir jekk jidħol id-divorzju, fil-fatt jiena mill-bidu kont ngħid illi da mhux minnu. Da kien qed jindirizza problema li kien hemm fis-soċjetà fejn ir-realtà ta' żewġ persuni li m'għadhomx flimkien ma kinitx trasmessa fuq il-karta biex ngħid hekk. U dik kienet toħloq riperkussjonijiet kbar, ħżiena. Xkembri temmen li dak il-pass fetaħ it-triq għal Malta aħjar. Ma jiddispjaċini xejn illi kampanjajt favur id-divorzju, fetaħ il-bieb għal ħafna drittijiet oħra, drittijiet ċivili l-lum għandna li qatt ma konna żgur noħolmu li jkollna li kieku ma kellniex id-divorzju llum f'pajjiżna. U naħseb ukoll li ta' puxjatura għal mod ta' kif nagħmlu l-politika wkoll b'mod ġdid minn kif argumentajna fid-divorzju.